Mint mimla ħarċena sa t-tokki tal-glorja fil-fġili tal-ajt, ġesu fl-Ewkaristija ma jibqax fil-ċentru taħajjet n-nisrani. Min flok il-ċentru jittijħet mistalli pimqaddes li fil-funzjoni tal-ġimma waru nofsinar ikun prezentat għal-qima tal-nisrani. Ekspjega l-Net News, Fader Noel Vassallo, il-kapellan tal-parroċċa ta' ħattart, dwar għaliex Ġesu Ewkaristija jitqiegħed fl-artal ta' ripożizzjoni minn flok fit-tabernaklu fiċ-ċentru tat-tempju fejn matul il-kumplament tas-sena imdorrijin insibuh. Minn ħal-oħra kompla Fader Noel, is-salib imqaddes għandu jkun dak li jgwida lin-nisrani f'dawn il-jiem ta' qima. Il-fatt li wara li Ġesu ħareġ mill-ċenaklu u beda l-mixja tiegħu lejn il-passjoni u lejn il-mewt, Ġesu ma jibqax iċ-ċentru tal-komunità nisranija. Ma jitneħħa ma jibqax iċ-ċentru ta' din il-komunità li issa għaddejja minnha biex titlob sir l-adorazzjoni tas-salib u hemmhekk qegħdin niċċelebraw it-tifkira solenni tal-mewt ta' Ġesu. Allura l-Ewkaristija ma tibqax hija ċ-ċentru, imma ċ-ċentru jsir il-kurċifiss li mbagħad jinbidel fis-salib glorjus wara li jsir il-fġili tal-għajt is-seba' qareb it-tifsira kollha tagħhom. Net News tratta dan is-suġġett mal-kappellan tal-parroċċa ta' ħattart jekk if huma eluf f'pajjiżna dawk li matul il-lejla ta' ħames ix-xirka u l-għodwa tal-ġimgħa l-kbira iżuru l-knejjes biex jaduraw lil Ġesu Ewkaristija fl-artal tar-ripożizzjoni. Madankollu sfortunatament mhux kulħadd u konxju tal-veru sinifikat ta' dawn iċ-ċelebrazzjonijiet. Għal dawn il-jiem l-artal tar-ripożizzjoni jew kif jirreferi għalih kulħadd is-sepulkru ikollu qudiem u numru ta' xematu fjuri taħt mant xhieda tad-devozzjoni u l-qima lejn Ġesu Ewkaristija. Għal Koni Xerri din mhijiex l-ewwel sena li tat sema fl-armar tas-sepulkru fil-parroċċa ta' ħattart. Jispjegat kif flimkien ma' grupp ta' persuni oħra ta' kull sena jaraw li dan l-artal jagħti qima uġieħ fost l-oħrajn bi fjuri li jżejnu dan l-ispazju iddedikat għall-akbar imħabba ta' Kristu għall-bniedem. Dan aħna nibdew naħsbu għalih xu xi xahar minn qabel, aħna dejjem naħsbu għal firkas tiegħi għal fjuri biex inkunu nistgħu nagħmlu display sabiħ kif jixaqlu l-mulej. Is-sibt fil-għaxija mat-tokki tal-Glorja in-nisrani jiċċelebra r-rebħa ta' Ġesu Kristu fuq il-mewt. Fil-waqt li l-ħadd fil-għodu numru ta' parroċċi ifakru din l-akbar festa l-insara bil-purċissjonijiet tradizzjonali bl-istatwa ta' Kristu l-xoxt.